Il-banjiet Rumani fejn tuffieħ qed jiġu konservati permezz ta' materjal protettiv li qed jagħti l-istrutturi oriġinali tagħhom. Is-sit imur lura aktar minn 2000 sena għal żmien il-ħakma Rumana u ġie mikxuf b'mod aċċidentali fl-1929 waqt xogħlijiet tilma mill-lajn naturali illi hemm fl-inħawi. Il-kuratur prinċipali ta' Heritage Malta semma kif is-sit fih diversi kmamar. Kellek ukoll anke kmamar fejn wieħed possibilment seta' joqgħod anke matul il-lejl. Kien post f'kelma waħda mammar b'diversi faċilitajiet li għal dak iż-żmien kien pjuttost jagħmel minn dan il-post pjuttost ta' ċertu kalibru. Fil-kważi 100 sena li ilu mikxuf l-elementi naturali ħallew l-effetti tagħhom fuq is-sit u għalhekk ġie deċiż biex bilan li dawn jiġu preservati għal ġejjieni tittieħed azzjoni. Wara ħafna pjanar u anki 3D modeling tas-sit tatta l-post b'mod temporanju u b'materjal protettiv. Ir-restawratur Francesco Sultana ħadna lura sentejn meta kienet saret prova ta' din it-teknika u tattiet parti żgħira tas-sit. Rajna li kien intervent ta' suċċess fejn jidħol preservazzjoni minħabba li jillimita kemm jikbru pjanti, kemm jistgħu jirfsu annimali u inaqqas milli jintilef il-materjal tas-sit innifsu. Allura, wara dan l-istudju ta' sentejn li għaddew, iddeċidejna li nażlu partijiet sensittivi ħafna mis-sit sabiex jitattew temporanjament bl-istess mod. Il-kap eżekuttiv Noel Zammit innota kif il-preservazzjoni tas-siti hija parti essenzjali mill-ħidma ta' Heritage Malta. Il-missjoni ta' Heritage Malta mhix biss l-aċċessibilità tal-patrimonju, iżda wkoll u fuq kollox il-protezzjoni tal-wirt kulturali. Illum fil-fatt qegħdin fil-banjiet Rumani ta' Tuffieħa fejn qed nagħtu eżempju ċar ta' kif nipproteġu dan il-wirt kulturali.